Inselmilkom. Illum is-Sibt 6 ta' Frar infakru lil San Paul Miki u sħabu l-25 martri Ġappuniżi tas-seklu 16. Nilqakom għal qudiesa Rożarju mmexxija minn Dun Jimmy Bonnici. Fl-Evanġelju tal-lum Ġesu jara folla nies tistennieh u dawn kienu qishom naċ bla ma għandhom raj. Mulej, bl-interċessjoni tal-qaddisin kollha b'mod speċjali ta' San Paul Miki u sħabu li ħadu l-martirju fuq is-salib, għatina l-għajnuna tat-talb tagħhom biex inżommu qawwijin u sħaħ sal-aħħar fil-fidi li aħna nistqarru. Sem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba tħalla l-Missier u laqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Naqdu fl-imkien għal dan il-ħin speċjali niddedikawh b'mod sħiħ lill-Alla kif iddedikaw ħajjithom b'mod sħiħ dawn il-martri tal-Ġappun, San Paul Miki u sħabu kienu 8 reliġjużi u saċerdoti, Ġeżwiti u Franġiskani minuri, kif ukoll 17 lajċi li hekk il-ħajja tagħhom kienet ħajja ta' integrità li jħobbu il-pajjiż tagħhom, iħallu l-Vanġelu jmexxihom, hekk ma beżawx hekk imutu wkoll għal dak li jemmnu fih għaliex għandhom fiduċja sħiħa fl-imħabba tal-Missier. Ejjew aħna wkoll ngħixu l-ħajja tagħna b'dil fiduċja fl-imħabba t'Alla u għalhekk nagħmlu l-għażliet li jogħġbu lilu. Ma narfu wkoll li mhux dejjem għamilna hekk u għalhekk nħallu l-mulej jimlina bil-ħniena tiegħu jagħtina l-maħfra. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemil, billi ħallejt tmirijieti, ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob li mqazza Marija dejjem Verġni, il-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Eħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena, Mulej ħniena, Kristu ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. U Alla qawwa tal-qaddisin kollha li jogħġbok it-tella fis-sema lil martri San Paul Miki u sħabu. Għatina l-għajnuna tat-talb tagħhom biex inżommu qawwija u sħaħ sal-aħħar fil-fidi li nistqarru. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jisaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu Alla wieħed għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ittra lil-Lut. Ħuti, b'Ġesu mela ejjew noffru f'kull ħin lill-Alla sagrifiċċju ta' tifħir, jiġifieri il-kelma ta' xuftejna tistqar ismu. Tinsewx tagħmlu l-ġid lill-oħrajn u taqsmu bejnietkom dak li għandkom, għax b'sagrifiċċji bħal dawn jitaxxa Alla. Oqgħodu għal dawk li jmexxukom u għobduhom għax huma jassu fuqkom għal ġid tagħkom bħala nies li għad iridu jagħtu kont tagħkom. Hekk huma jaqdu dan id-dmir bil-ferħ u mhux biswiet il-qalb, għax dan ma jkunx jiswilkom ta' ebda ġid. U Alla tas-sliem li bis-saħħa tad-demm tal-patt qajjem mill-imwiet Sidna Ġesu li hu r-raj il-kbir tan-naċ, iwettaqkom b'kull ħaġa tajba biex tagħmlu rida tiegħu ħalli jagħmel hu fina dak li joġob b'Ġesu Kristu, lilu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-kelma tal-mulej, inroddu ħajr lill-Alla. Għas-salm inwieġbu flimkien, il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni, il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni, f'merat kollha ħdura jqedni, ħdejn l-ilma fejn istrieħ joħodni, hemm hu jrejjaqni,
flimkien, il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Imexxini fit-triq tas-sewwa mimħabba fl-isem tiegħu. Imqar jekk nimxi f'wiet mudlam ma nibżax mill-ħsara għax inti miegħi. Il-ħatar tiegħek u l-asluġ tiegħek huma jwensuni flimkien, il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Inti tħejji mejda għalija quddiem l-edewwa tiegħi, biż-żejt tidlik li rasi u l-kalċi tiegħi tfawwarli flimkien, il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Miegħi iva jimxu t-tieba u l-ħniena il-jiem kollha ta' ħajti u nammar f'dar il-mulej sakemm indum ħaj. Flimkien, il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. In-naċċ tiegħi jisimgħu leħni jgħid il-mulej u jiena narafhom u huma jimxu warajja. Il-mulej magħkom U miegħek ukoll. qari mill-Evanġelju skont San Mark. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien l-apostli reġgħu ġew ħdejn Ġesu u qalulu kull ma kienu għamlu u għalmu. U qalilhom ejjew miegħi intom biss weħidkom f'xi post imwarrab u strieħu ftit. Għax tassew kien hemm ħafna nies ġejjin u sejrin u anqas żmien biex jieklu ma kienu jħallulhom. Marru mela bid-dajsa weħidhom lejn post imwarrab. Ma n-nies rawhom sejrin, kienu ħafna dawk li jarfuhom u telqu jiġru lhemm bil-mixi nies mill-bliet kollha u waslu qabilhom. X'kien niżel l-art mid-dajsa ra kotra kbira ta' nies u tħassarhom għax kienu qishom naċċ bla m'għandhom raj u qabad jgħallimhom ħafna ħwejjeġ. Il-kelma tal-mulej. Ek Kristu. L-Evanġelu tal-lum tjagħti id-dettal żejjed, kultant hekk mod kif inħallu l-Evanġelu kellimna huwa li nħalluh jissorprendina għax dejjem ħansibu xi ħaġa li hekk tagħtina idea ġdida biex narfu iżjed żbuħija talla fl-aħħar mill-aħħar. Hekk illum laqatni dal-punt jiena fejn jirrepeti darbtejn li ħadhom f'post imwarrab. Hekk imma li x'kien waslu d-dixxipli u qalulu x'għamlu, kien Ġesu kien bagħthom tnejn u x'hekk kif rajna dil-ġimgħa f'diversi postijiet ikomplu l-ħidma tiegħu. Hekk x'in jaslu lura u jgħidulu x'għamlu u x'għalmu, jgħidulhom ejjew weħidkom f'xi post imwarrab u strieħu ftit. Ejjew miegħi. Hekk il-ħajja ma' Ġesu mhijiex ma' xi ħadd li jisu jitrattana ta' skjavi. Isma' aħdem, ħanara kemm tellajt xogħol u skont ix-xogħol li għamilt nara kif se nitrattak u jekk ma taħdimx forsi nsawtek. Jiġifieri għandna sfortunatament ir-realtà li għadha tiġri llum ukoll tal-iskjavitu. Forsi ma nsejħu l-iskjavitu ma hekk tkun. Jiġifieri meta għandek xi ħadd li fuq bniedem ieħor l-interess uniku huwa kif se nisfruttak biex nieħu minn fuqek jien. Hekk Ġesu propju rina bil-kontra. Hekk x'in iltaqa' magħhom għallhom ejjew miegħi. Ejjew miegħi. L-ewwel valur hekk għal Ġesu mhuwiex x'nagħmlu hekk imma r-relazzjoni miegħu. Hekk din il-valur tagħna li aħna speċjali għalih, għaliex aħna speċjali mhux għal dak li aħna intellaw bħala xogħol. U jekk imbagħad jagħtina sem biex naqsmu xi ħaġa mal-oħrajn jekk jibgħatna nagħmlu l-ġid fid-dinja,
dik mhux biex forsi japprezzana, imma għax japprezzana, għaliex jemmen f'dak li żera fina u jgħidlek issa aqsmu mal-oħrajn bl-aħjar mod li tista'. Hekk laqtitni frażi li kiteb xi ħadd u qal li Alla u dawl dik narafa u tatina ħafna faraġġ. Imma malli jaraft jekk li Alla huwa preżenti anke fid-dlam tiegħi, hemmhekk imbagħad bdejt inħobbu. X'qed jaraf dil-persuna? Jekk li Alla miegħi mhux meta jien qiegħed sew jew meta qed nagħtih ħafna xogħol, imma Alla jixtieq ikun miegħi. Ekku din il-persuna li forsi qed tgħaddi minn dan iż-żmien ukoll ta' dlam fil-ħajja tagħha li taraf li Alla jgħidlek jien nixtieq nkun miegħek, ejja miegħi u nimxu dil-mixja flimkien. Hekk l-istess salm li tlabna flimkien f'dil qudiesa mqari jekk nimxi f'wiet mudlam ma nibżax mill-ħsara għax inti miegħi. Hekk hija ta' konsolazzjoni din il-kelma, dan id-dettall li l-Vanġelu ħaħsib li jirrekordjaw jagħtihunna li malli l-apostli ġew jirrakkontaw x'għamlu, l-enfasi tiegħu kienet ejjew miegħi. Din hija wkoll ta' dawl ukoll għall-ħajja tagħna biex insibu bilanċ. Hekk għaliex kultant hekk aħna nqabdu minn din il-kultura li jisu tagħtina valur daqskemm it-tella xogħol. Hekk allura mbagħad tista' tifnina, tista' taqta'na nifisna ma tħallinix impoġġu l-prijoritajiet f'posthom. Hekk l-istess xogħol isir toqol u r-relazzjonijiet eżis għalina imbagħad ninsewhom. Min-naħa l-oħra kemm hu sabiħ li hekk hawn nies jagħtuna eżempju ta' kif isibu bilanċ hekk fil-ħajja tagħhom bejn hekk l-impenn li jagħtu f'diversi oqsma, hekk imma l-valur tar-relazzjonijiet fih dan il-familja, il-ħbiberiji, dik it-telefonata li nuri li qed nagħti każ. Hekk imbagħad nindunaw li xi ħaġa tinbidel. Hekk għaliex dan il-post imwarrab jisir il-post li jilqa'. Interessanti din li il-post imwarrab isir post fejn in-nies imorru mill-bliet kollha jaslu qabel Ġesu għaliex hemm xi ħaġa partikolari hemmhekk. Isibu xi ħaġa li hija differenti. Hekk ħafna drabi anke l-istess post li nkunu qegħdin noqogħdu fih id-dar li suppost tilqa' kapaċi ssir post skomdu, post diffiċli tgħix fih. Għaliex għax hemm xi ħaġa nieqsa. Fil-waqt li dal-post imwarrab isir post li jilqa' fejn dawk in-nies sabu il-profondità ta' xemm fil-qalb ta' Alla. Ġesu malli Rom tħassarhom il-kompassjoni, dik il-qalb li kapaċi tara fil-bżonn tal-ieħor u twieġeb għaliha. Hekk dik hija li sabu l-apostli meta qallhom ejjew miegħi u dik li kienu qegħdin ifittxu n-nies meta marru ifittxuh. Hekk jew nitolbu li hekk aħna wkoll inkomplu narfu din il-verità ta' Alla. Hekk li Alla mhuwiex dak li jmexxi l-iskjavi, mhuwiex dak li l-valur tagħna jieħdu minn dak li nagħmlu. Imma l-valur tagħna li Alla jħobbna, li Alla ħraqna. Hekk nitolbu li aħna nibnu kultura li hija hekk. Għaliex faċli niżnu l-valur ta' persuna skont kemm se jagħti lili. Imbagħad narmu persuna, narmu ħbiberija, narmu n-nies fis-soċjetà, jekk pereżempju forsi slow għaliex issa m'għadhomx itellaw production daqs qabel, allura dawk narmuhom. Jew persuna li naħsbu li isma' dik ma tidħolx fil-kategoriji tiegħi, mhux skont kif nixtieq persuna jien, dika narmuha, nwarbuha, hekk hemm hu sabiħ il-Vanġelu għaliex l-ewwel jidħol il-valur tal-persuna. Hekk kull persuna nieħu ħsiebha, nozza, hekk żgħira, kbira, dal-karatteristiċi jew oħrajn, kibret jew għadha qed tikber, hi x'inhi. Imma l-ewwel il-valur tal-persuna nieħdu ħsiebha. Hekk hemmhekk ikonna soċjetà li verament tilqa' u hemmhekk ikun hemm post għalina lkoll. Nitolbu l-mulej li l-qalb ta' Alla tkun il-qalba tal-kultura tagħna.
Aħna nieħdu r-ruħ kif nisimgħu li Ġesu jagħti każ tal-bżonn anke tal-mistrieħ tad-dixxipli tiegħu, jekk jew nresqu t-talbiet tagħna, qed nixtieq nitlob l-ewwel nett għal dawk li qegħdin jitħabtu biex ilaħqu fil-ħajja. Jista' jkun minħabba li hekk l-impenji differenti li hekk għandhom responsabilità fuqhom, pereżempju ġenituri u l-aspett professjonali tagħhom flimkien ma' dak li jinqala fil-ħajja. Dawk il-professjonisti li qegħdin jitħabtu ma' sitwazzjonijiet li jeżiġu ħafna u forsi iżjed f'dan iż-żmien f'dawk fil-qasam tas-saħħa jew fil-qasam tal-migrazzjoni. Jew dawk li jagħmlu x-xogħol ta' kuljum jista' jkun fil-ħwienet tagħna, f'sitwazzjonijiet oħrajn, hekk li l-eżiġenzi ta' dan iż-żmien joħloq iżjed stress fil-ħajja tagħhom. Hekk jew nitolbu għal xulxin, nitolbu hekk għal dawn il-persuni biex isibu wkoll dak in-nifs li reġġaħħom għal gost dak li qegħdin jagħmlu, hekk huwa l-ġid li qegħdin jgħaddu lill-oħrajn. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Diversi saċerdoti matul din il-ġimgħa kienu wkoll qed jagħmlu irtir hekk propju bħad-dixxipli li jgħaddu ftit ħin speċjali mal-mulej. Hekk jew nitolbu għas-saċerdoti kollha biex ikomplu jsibu dan il-ħin tant neċessarju, tant għażiż biex imbagħad ikunu xhieda fil-parroċċji tagħna, fil-ħidmiet tagħna, xhieda tal-imħabba ta' Alla. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk li qegħdin jitħabtu biex isibu xogħol sabiex isibu dak li jagħtihom dinjità fil-ħajja tagħhom. Nitolbu għal dawk ukoll li waqfu mix-xogħol hekk għaliex wasal iż-żmien biex itemmu l-karriera tagħhom biex anke f'dan l-istadju ġdid tal-ħajja tagħhom jarfu d-dinjità li l-mulej żejjinhom biha u jarfu l-ġid li qed jistgħu jagħmlu fil-preżent fid-dawl ta' Alla. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nġib quddiem hekk il-preżenza tal-Alla wkoll diversi nies li jkunu qegħdin jiċċelebraw xi okkażjoni speċjali ta' relazzjonijiet tagħhom. Imma forsi ħabba ċirkostanzi ma jistgħux jiċċelebrawha kif jixtiequ anke mal-nies eżies għalihom. Nixtieq nitlob mod speċjali għall koppja li hekk ħbieb tiegħi li qed jiċċelebraw 54 sena ta' żwieġ. Hekk nixtieq nitlob għalihom u tant koppji oħrajn biex il-mulej kbir hekk din l-imħabba tagħhom. Nirringrazzjaw il-mulej għal dak li nirċievu minn nies eżies għalina. Kull mulej nitolbuh ukoll ikompli jbierek ir-relazzjonijiet kollha u ż-żwiġijiet kollha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ilqa' nitolbuk mulej dawn it-talbiet u talbiet oħrajn li hemm f'qalbna. Kompli imlina b'dak li hu tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Tajtna dan il-ħobs li din noffrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Nbierek int mulejjala tal-ħolqien kollu għaliex fit-tjubitek tajtna dan l-invit li din noffrulek frott id-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tagħna jkun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Mulej b'tifkira tal-mewta għażiża tal-qaddisin martri San Pawl Miki u sħabu se nofrulek is-sagrifiċċju tal-fidwa tagħna li bih nimtlew b'kull qawwa biex inkunu xhieda tiegħek
sa bit-tixrid ta' demna bi Kristu Sidna. Amen. Mulej ma'kom, U miegħek ukoll. nerfaw qlubna l-fuq, Nirfawhom lejn il-mulej. niżuħħar lil mulej Alla tagħna. Ek sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tassew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Għaliex San Pawl Miki u sħabu ħadu l-martirju għall-istqarrija ta' ismek biex bħal Kristu b'demmhom jagħtu xhieda tal-emijel tiegħek tal-aġeb, meta turi l-qawwa tiegħek fl-aqwa tagħha sewwa sew fejn hemm iddajjef. U issaħħaħ lil minnu nieqes mill-ħila biex ikun jista' jixhet għalik permezz ta' Kristu Sidna. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nieqfu nfaħruk fuq l-art u bla jeda ntennu lil kobor tiegħek qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mnija bl-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smewiet. Imbierek minn ġej fis-sem il-mulej. Osanna fl-ola tas-smewiet. Qaddis tassew int mulej inti lajn ta' kull qdussija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal ħobs rat il-ħajr qasam tal-id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġa' rat il-ħajr tal-id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu ixorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajra xogħġbok tilqana un quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokon tagħna nitolbu l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek, mixerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku mal-Isqof tagħna Charles u l-Isqof ġew li qed jgħinu mal-Ministri tiegħek kollha, ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek u ħenn għalina l-koll. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem ħankunu fl-imkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli, ma' San Pawl Miki u sħabu, u l-qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamilli magħhom aħna nfaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox fl-imkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ġi biex jgħaddina din l-esperjenza li aħna l-koll eżis għax aħna l-koll uliet il-missier. Ejjew nitolbu fl-imkien. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jgħidha fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Ħankunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw
lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna il-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu inti qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim nagħtikom is-slim tiegħi la tħares lejn dnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li inti trid fiha int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu il-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Dan u l-ħaruf ta' Alla, dan u dak li jneħħi dnub tad-dinja ħen dawk li ma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jisħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Tolbu, mulej b'din l-ikla li inti offrejtilna aħna niċċelebrajna r-rebħa qaddisa tal-martri tiegħek San Pawl Miki u sħabu bħalma titmana bil-ħobs tal-ħajja fuq l-art hekk ukoll ejna nirbħu lill-għadu tagħna biex tagħtina nieklu mis-siġra tal-ħajja fil-ġenna tiegħek bi Kristus Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek U ukoll. jberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku lil-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla.
Isem tal-Missieru tal-Ibenu tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tana smat tal-btana ħlesejna u jaqaf magħna. Glorja lill-Missieru, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma u rinti jomna għalik ismat tal-btan dak li twilet għalina rrit ikun iben tiegħek bħalna u ġusu tiegħi jaħfrinna dnubiet neħlisna minn nar tal-infern u l-ġenna l-erbih kollha speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Konsidraw u nikkontemplaw l-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabbar lil Sittna Marija li kellha tkun Alla. Sirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikulli trid int kif is-semek hawn fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, birk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, birk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, birk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, birk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, birk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, birk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, birk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missieru, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Kontemplaw it-tieni misteru tal-ferħ meta Sittna Marija marret iżżur il-qariba tagħha Sant Eliżabetta. Sirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikolli trid int kif is-semek hawn fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, birk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, birk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, birk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-inbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkontemplaw it-tielet misteru tal-ferħ meta Sidna Ġesu Kristu twieled fl-art ta' Betlem. Irna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikulli trid int kif is-semek hawn fl-art. Obża ta' kuljum għatina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, birk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, birk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, birk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, birk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, birk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, birk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, birk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kemm il-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkontemplaw ir-raba misteru tal-ferħ meta Sitna Marija u San Ġusepp ippreżentaw lil Ġesu fit-Tempju. Irna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikulli trid int kif is-semek hawn fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, birk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, birk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, birk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, birk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, birk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, birk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, birk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Kontemplaw il-ħames misteru tal-ferħ meta Sittna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu wara 3 ijiem sabuħ fit-tempju jiddisputa mad-dutturi. Irna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikulli trid int kif issemek hawn fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, birk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, birk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, birk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, birk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, birk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, birk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, birk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, birk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għal-Verġina slim għalik sultana tal-ħnina ħajja l-ewwa ta' matana. Slima għalik lilek inajtu għaliex aħna turufnati u riteva. Lilek nitnedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wit ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna dawarrina dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u rina wara dan it-trufnament lil Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek u ħanina opija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikulli trid int kif issemek hawn fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Erbieħ tal-Purgatorju għattijom u lej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu fis-slim. Amen.
Tanija tal-Madonna, mulej ħnina, mulej ħnina, Kristu ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, mulej ħnina, Kristu smana, Kristu smana, Kristu il-qattal btana, Kristu il-qattal btana, Missir Eternalla, ħenna lina, Benalla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu qaddis Alla, ħenna lina, Trinita qaddisa Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' xbejbiet, itlob għalina, Om ta' Kristu, itlob Om għalina, il-Knisja, itlob Om għalina, tal-ħnina, itlob Om għalina, tal-grazzja ta' Alla, itlob Om għalina, muxebba, itlob Om għalina, it-tama, itlob Om għalina, li żjed safja, itlob għalina, Om li żjed nadifa, itlob Om għalina, bla teba, itlob Om għalina, li tistħoq l-imħabba, itlob Om għalina, tal-aġeb, itlob Om għalina, tal-parir it-tajjeb, itlob Om għalina, ta' min ħalaqna, itlob Om għalina, ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok għaqal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tistħoq kull foħrija, itlob xebba għalina, kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera tal-Qdussija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob bidu għalina, tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispirtu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tiba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' Lavorju, itlob għalina, dar ta' Deb, itlob għalina, arka tar-rab tal-ġdida, itlob għalina, bib tas-sema, itlob għalina, kewba ta' filgħodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, ken tal-midinbin, itlob għalina, farax tal-migranti, itlob għalina, farax tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rożarju mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, aħfrinna nitolbuk mulej, ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenna lina, Palina qaddisom Alla. biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. Talba lil San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern, li x-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Ġusepp, slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija għedet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Ġuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlana l-grazzja, l-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull denni. Amen. San Ġusepp, Itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, San Turrokku, itlob għalina, San Pawl Missirna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beatu Nazju Falzon, itlob għalina, Beata Deodata Pisani, itlob għalina, intom qaddisin protetturi tagħna, itolbu l-Alla għalina. nitolbu u Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
nfaħru lil Alla flimkien ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek għall-qalb imqazza tiegħu, imbierek id-dem għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artar, imbierek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbierek għal-kbirhom Alla Marija Santissima, imbierek l-imqazza immakolata konċezzjoni tagħha, imbierek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbierek San Ġusepp Arus kastismu tagħha, imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu. Bekk naslu fit-tmiem dan il-moment ta' talb. Il-lejla fis-6:30 tixxandar qudiesa mis-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu mill-Isqof ta' Għawdex Anton Tewma fl-okkażjoni ta' Jum il-Ħajja. Għada l-Ħadd fid-9:30 ta' filgħodu l-Arċisqof Charles Xikluna se jiċċelebra qudiesa mill-Knisja ta' San Bartilmew Apostlu u tal-Madonna tal-Bon Kunsill f'Ħaltarxien. It-tfal jistgħu jsegwu l-liturġija tal-Ħadd minn fuq il-website bkids.mt. Inħeġġu l-tfal u l-ġenituri biex iżuru din il-website u jidħlu fis-sezzjoni Liturġija tal-Ħadd. Nawguralkom il-kumplament tal-Għodwa Tajba.